Is-suktaw bit-tielet ktieb. Paragrafu 9. Imma fost il-ħtijiet u n-nuqqasijiet u tant ħażen ieħor, hemm ukoll id-dnubiet ta' dawk li huma miexja fit-triq it-tajba. Dnubiet li min jagħmel ħaq bir-reqqa imma qdarhom għax jonqsu mir-regola tal-perfezzjoni u fl-istess ħin ifaħħarhom minħabba t-tama tal-frott għalli ġej kif wara żbul jiġi l-qamħ. Naraw ukoll emil ieħor li qisu ħtija jew nuqqas iżda mhuwiex dnub għax la jriex lilek Alla Sidna u lanqas lis-soċjetà tal-bnedmin. Bħal meta wieħed jikseb xi ħaġa siwja ħalli jinqeda biha meta jkun jeħtieġha u ma jkunx ċert jekk kisibiex biex jaqta' xewqtu biss. Jew bħal meta wieħed li għandu s-seta kif imiss jikkastiga lil ħati bil-ħsieb li jsewwi traqatu u ma jkunx ċert jekk dan għamlux għax taqlu l-ħsara. Jiġifieri hemm bosta emejjel li l-bnedmin iħossu li mhumiex ta' min jaqbel magħhom waqt li huma approvati bix-xhieda tiegħek. U hemm bosta oħrajn li l-bnedmin ifaħħruhom waqt li x-xhieda tiegħek tikkundannahom. Għax sikwit jiġri li l-emil inħarsu leħ b'mod li ma jaqbilx mal-fema ta' min jagħmlu u maċ-ċirkustanzi taż-żmien moħbijin għalina. Iżda meta inti bla ħadd ma jkun jistenna f'daqqa waħda tordna ħaġa mhix tas-soltu li forsi fl-modi kienet ipprojbita ukoll jekk għal xi żmien ma turiniex ir-raġunijiet tiegħek u l-ordni tiegħek ma jkunx jaqbel mal-patt tas-soċjetà ta' xi wħud mill-bnedmin. Min jiddubita li aħna għandna nobdu meta s-soċjetà ġusta tal-bnedmin hija dik li taqdi lilek. Imma ħieni min jaraf li l-ordni jkun ġej minnek għax kull ma jsir mill-qaddejja tiegħek isir jew biex jintwera x'inhu meħtieġ illum, jew biex il-ġejjieni jitħabbar minn qabel. Jien ma kont naf b'xejn minn dan. U għalhekk kont niddieħaq b'dawk il-qaddejja u profeti għad-dissin tiegħek. Jien kont niddieħaq bihom u swili biss biex int tiddieħaq bija. Għax qajla qajl u bla ma ndbaħt ħallejt lil min iwaqqani f'dawk il-ħmerijiet sa ma emmint li t-tin meta jinqata' u s-siġra ommu jibku biki tal-ħalib. Imma jekk xi ħadd mill-qaddisin tagħhom jiekol tina li mhux hu imma ħadd ieħor ikun ħati tal-qtuħ tagħha huwa jaġġina fl-istonku tiegħu u fost ngħid u talb u tifwieq man-nifs tiegħu joħroġ minnha anġli u saħansitra farkiet minn Alla. Dawn il-farkiet ta' Alla l-għoli u l-veru kienu jibqgħu marbutin fil-frotta li kieku l-irbit tagħhom ma nħallx fl-istonku u bis-snien tal-mażul qaddis. U jiena l-imsejken emmint li aktar għandna nħennu għall-frott tal-art milli għall-bnedmin li l-frott isir għalihom. Jekk wieħed bil-ġuħ mhux manikew kellu jitlob xi ħaġa biex jitrejjaq. Il-bukkun li jingħatalu kien ikun qisu ġie kkundannat għal mewt.
int middejt idek mill-loli u ħlistni minn dan il-ammieq ta' dlamijiet. Waqt li ommi, il-qaddejja fidila tiegħek, kienet tibki għalija quddiemek aktar milli l-ommijiet jibku fuq il-ġisem mejjed ta' wliedem. Għax fl-ispirtu tagħha, permezz tal-fidi li inti tajta, hija rat il-mewt tiegħi. Inti smajta mulej. Smajta. U ma warrabx minn quddiemek id-dmuħ tagħha li kien jixxerret u jsaqqi l-art taħt għajnejha kull fejn kienet titlob. Inti smajta. Għax minn fejn setet ġieta dik il-ħolma li farraġta biha u li warajha aċċettat li tiġi toqgħod miegħi u taqsam f'mejda waħda miegħi fid-dar. Hija l-ewwel ma riditx, għax kienet tistmer u tobot li żball midaj tiegħi. Istħajlet li kienet wieqfa fuq travu tal-injam u rad żagħżugħ kollu dija u ferħ riesaq lejha u jitbissmilha fil-ħin li hi kienet imnikta u qalba maqsuma. U staqsija x'kienu d-dwejja u l-biki tagħha ta' kuljum, mhux biex ikun jaf, iżda biex jgħidilha kelma ta' ġid, kif bosta drabi jiġri, u hi weġbitu li kienet qiegħda tibki t-telfa tiegħi. Imbagħad wissija biex isserraħ rasa u qallilha biex tħares sewwa, ħalli tara li fejn kienet hi kien hemm jien ukoll. Hi ħarset u rat lili ma' ġenba wieqaf fuq l-istess travu. Min bagħtielha din il-ħolma? Kont int, it-tieba li tista' kollox. Int li lqajt ix-xewqa ta' qalba li tieħu ħsieb ta' kulħadd daqskemm ta' wieħed waħdu u tieħu ħsieb ta' wieħed daqskemm ta' kulħadd f'daqqa. U minn fejn kienet ġejja din l-oħra wkoll, jiġifieri li meta qalt li x'ħolma kellha u jien għamilt kemm stajt biex infissirjielha fis-sens li aktarx hi ma kellix taqta' qalba li għad tkun bħali. Le, weġbitni minnu fih u bla tlaqliq ta' xejn, għax dak iż-żagħżugħ ma qallix fejn ikun hu tkun int ukoll, iżda fejn tkun int ikun hu wkoll. Nistqar quddiemek mulej. Dak li niftakar kif nista' niftakru llum u li jien qatt ma ħbejtu. Li din it-tweġiba li tajtni permezz ta' ommi mqajma għanqlitni wisq aktar mill-istess ħolma tagħha. Hi ma tħawdet xejn bit-tifsira falsa, imma qisha vera li jiena tajta. Minnu fih rad dak li kienet qatt trid tara u li jiena ma rajtux qabel ma qalt li bihi. Dik il-mara twajba biex titfarraġ fid-dieqa li kellha. Fil-ħolma tagħha tħabbrilha sa minn żmien twil qabel il-ferħ li kienet se ġġarrab wara bosta snin. Għax għaddew kważi 9 snin li matulhom odost f'dak il-ħama font u fid-dlamijiet tal-qerq. Bosta drabi għamilt ħilti kollha biex noħroġ minnu, imma bqajt nodos dejjem iżjed ġo fih. Dik l-armla twajba, safja u qaddisa kif tħobbhom int, issaħħet fit-tama. Iżda ma ejjetx tibki u titniet, u l-ħin kollu fit-talb tagħha baqgħet ixxerred dmuħa għalija quddiemek. It-talb tagħha wasal għandek, u madankollu li ħallejt nindur
u nitqalleb f'dak id-dlam. Niftakar u rrid insemmi tweġiba oħra li tajtni f'dik il-ħabta. Hemm ħafna ġrajiet li se nħallihom barra, għax irrid inħaffef biex nasal f'dawk li qed jafsuni l-iżjed biex nistqarrhom. Bosta ġrajiet oħra ma niftakarhomx. Tajtni mela tweġiba oħra permezz ta' saċerdot tiegħek. Isqof, imrobbi fil-Knisja u mħarreġ fil-kotba tiegħek. Dik il-mara talbitu biex jindenja ruħu jitħaddet miegħi, jurini l-qerq tal-iżbalji tiegħi, ibedni mill-ħażen u jallimni s-sewwa. Hekk kienet tagħmel kull darba li tiltaqa' ma' xi ħadd jinqala tajjeb għal dan. L-isqof ma rridx u wera kemm kien għaqli tassew kif stajt nifhem aktar tard. Għalilha li jien kont għadni qiebes għat-tagħlim, għax il-għaqda tiegħi ma' dawk l-eretiċi kienet ħaġa ġdida lija u nefħitni, kif ukoll għax kont diġà qbad xi kwistjonijiet żgħar ma' bosta wħud li ma kinux imħarġa biżżejjed u waqqajthom kif istess kienet qaltlu. Ħallih għalissa, għalila, biss titlob lil mulej għalih, il-qari jiftaħlu għajnejh u waħdu jara x'inhu l-iżbal tiegħu u kemm hu ikraħ. U żied jgħidilha li hu wkoll fi ċkunitu kellu x'jaqsam mal-Manikej, għax ommu tqarqet minnhom u telqitu f'idejhom u kien mhux biss qara iżda wkoll ikkopja tista' tgħid il-kotba kollha tagħhom. Imbagħad bla ma ħadd ħaqqaqa miegħu jew fittex ifehmu, waħdu ntebaħ kemm dik is-setta kienet ta' min jaħraba u għalhekk ħaraba. Iba qed tisimgħu, iżda ma rriditx toqgħod bi kwieta, anzi bit-talb u b'ħafna biki, komplet tissikkaħ biex jarani u jitħaddet miegħi, sa ma fl-aħħar dejqitu u kważi telfitlu sabru. Ħallini qalilha għax żgur daqskemm min żguraw li l-iben ta' dan id-dmugħ kollu ma jistax jintilef. Kif sikwit kienet tgħidli istess hija u titħaddet miegħi. Dan il-kliem ħaditu bħalli kieku nieżel mis-sema. Ftuħ tar-raba' ktieb. Jgħallem f'Tagaste u Kartaġni. Dawk id-9 snin bejn it-19 u 28 sena ta' omri għaddejnihom nitħawdu u nħawdu, nitqarqu u nqarqu, mitlufin wara ħafna ġibdiet. Fil-pubbliku minn fuħin bina nfusna konna nxerdu t-talim hekk imsejjaħ liberali. Fil-privat bitwemmin fieraħ konna nitħarġu f'reliġjon tal-isem biss u fruha f'kull ma nagħmlu. Fit-talim ħsiebna kien fit-tifħir vojt li l-poplu jagħti biċ-ċabċib tal-idejn fit-teatru, f'konkorsi ta' poeżija, f'gari għal-kuruni tat-tiben, f'wirjiet ta' bluha u f'ġibdiet bla rażan. Fit-taħriġ reliġjuż konna nfittxu li nissaffew minn dan il-ħmieġ kollu billi noffru ikel lil mażulin u qaddisin kif kienu jsejħulhom, ħalli fil-mitħna tal-istonku tagħhom jibdluhulna fanġli u allat li jagħtuna l-ħelsien. Din hija t-triq li kont qbadt u mxejt fiha flimkien mal-ħbieb li kont inqarraq bihom u nitqarraq bħalhom. Il-gburin u dawk li jintadek ma xħettomx mal-art biex tisħaqhom għal ġid tagħhom jistgħu jiddieħqu bija kemm iridu Alla tiegħi. Imma jien
xorta waħda nistqarlek il-għajb tiegħi għat-tifħir tiegħek. Għatini l-għajnuna, nitolbok. U ħallini issa ndur dawra beħsibijieti mat-triqat żbaljati tiegħi tal-imoddi u noffrilek sagrifiċċji bajjat ta' ferħ. Għaliex xien għalija nnifsi mingħajrek ħlif mexxej lejn l-irdum. U mqarissa li nħoss nifsi ktie. Jiena xien jekk mhux wieħed li jerda l-ħalib tiegħek u jitgħajjex bik. Ikel li ma jitħassarx. U x'inhu l-bniedem u minhu bħala bniedem. Ħajiddieħku bina l-qawwija u s-setana, imma aħna d-dajfa u msejkna infaħruk. F'dawk is-snin għallimt ir-retorika, jiġifieri kont imbieħ is-sena li biha wieħed jaraf jitkellem u joħroġ rebbieħ. Iżda f'din il-ħidma jiena nnifsi kont mirbuħ mill-ġibda għall-glorja. Imma kif taf int, mulej, jiena dejjem għażilt li jkolli dixxipli tajbin u tajbin tassew. Bla ma nqarraq bihom kont nallimhom kif iqarqu, mhux biex jarqu lil minhu bla ħtija, iżda biex xi drabi jeħilsu lil ħati. U int, o Alla, mill-bogħod rajt it-tama tiegħi taqa' fiż-żlieq u toqgħod tnemnem fost ħafna duħħan, dik it-tama li fit-tagħlim tiegħi kont innissel f'dawk li jħobbu l-fruwa u jfittxu l-gideb kif kont nagħmel jien. Matul l-istess snin żammejt mara miegħi li ma ntrabatx magħha biżwieġ hekk imsejjaħ leġittimu għax fit-tixta f'xela merwla u bla għaqal. Iżda waħda biss kelli u bqajt fidil magħha. Din ir-rabta għalmitni ħaġa li jiena stess għaddejt minnha, jiġifieri li l-ftehim regolari taż-żwieġ bil-ħsieb tat-tnissil tal-ulied ma għandu xejn x'jaqsam mal-ftehim magħmul b'imħabba żienja bejn tnejn li kontra qalbhom iġibu tfal fid-dinja, għad li dawn meta jitwildu iġalu l-ġenituri jħobbuhom. Niftakar ukoll li darba fettilli nidħol f'konkors ta' poeżija teatrali. U wieħed li ta' parsi jaqra l-ġejjeni staqsini xi ħlas nagħtih biex irebbaħni. Weġibtu u għedtlu li kont nistmer u nobot id-bassir moqżis tiegħu u li ma kontx se nħallih joqtol dubbiena waħda minħabba fija anqas kieku kellu jrebbaħni kuruna tad-deb li ma tidbil qatt. Għax fis-sagrifiċċji tiegħu kien se joqtol xi annimali biex b'din il-qima jsejjaħ fuqi l-għajnuna tad-dimonji. Iżda, o Alla ta' qalbi, mhux fġieħ is-safa tiegħek warrabtu dan l-emil ħażin. Kont għadni ma nafx inħobbok, għax ma kontx naf naħseb fraġġi ta' dawl li mhumiex ħerġin mill-ġisma. U r-ruħ li tinkaram għal stħajjil bħal dan. Xi tkun tagħmel ħlief titbiegħed minnek u tmur tistrieħ fuq ħwejjeġ b'oħra talef l-irjieħ. Jien ma rridx li jsir sagrifiċċju lid-demonji għalija. Tassew. Issa mbagħad kont noffrilhom lil nnifsi b'sagrifiċċju permezz ta' dak it-twemmin fieraħ. Għax xi jfisser nagħlfu l-irjieħ jekk mhux impaxxu lid-demonji billi bl-iżbalji tagħna nagħtuhom gost u nġaluhom jiddieħku bina. Minħabba fekk ma qtajtx għal kollox milli nitlob il-pariri ta' dawk iċ-ċarlatani li jsejħulhom matematiċi, għax dawn la kienu joffru sagrifiċċji u lanqas jitolbu lill-ispirti biex ibassrulhom il-ġejjieni. It-tjieba ta' bilħaq nisranija
twarrab u tikkundanna bil-ħaq kollu dan it-taħriġ. Mulej, tajjeb li nfaħruk u ngħidulek ħenna lija u fejjaqni għax dnibt kontra tiegħek. Mhux sewwa ninqdew bil-maħfra tiegħek biex nidimbu iżjed, imma jeħtieġ niftakru li l-mulej qal ara, issa fiqt, qis li ma tidnibx iżjed biex ma tiġrilek xi ħaġa qar. U sar qawwi u sħiħ. Imma dawk jagħmlu minn kollox biex jeqirdulu saħħtu u jgħidulu il-marda ta' dnub ġiet fuqek mis-sema u ma tistax teħles minnha. U ġejja minn Venere jew minn Saturnu jew minn Marte. Fi kliem ieħor iridu jgħidu li l-bniedem tad-demm u l-laħam u mintna mkabbra ma għandux ħtija. Il-ħtija hi ta' min ħalaq is-smewwiet u l-kwiekeb u qassamhom. U dan minu ħliefek, Alla tagħna, kollok ħlewwa u għajn tal-ġustizzja li trott lil kulħadd skont emilu u ma twarrabx qalb maqsuma u sobjena. F'dik il-ħabta kien hemm raġel mimli den. Jinqala ħafna u magħruf wisq fil-mediċina. Billi kien il-prokonslu ġie għedli bidejh stess fuq rasi marida il-kuruna li rbaħt fil-konkors. Dan ma għamlux bħala tabib għax mart bħal dak li kelli jien ħadd ma jista' jfejqu ħliefek li tieqaf lill-gburin u tagħti l-grazzja lill-lumli. Forsi int ma ssoktajtx tgħinni jew waqqaft il-fejqan ta' ruħi anke permezz ta' dak ix-xwejjaħ. Jien sirt aktar ta' ġewwa miegħu u sikwiet kont noqgħod nisimgħu medi. Kliemu kien fih xtiżen u jenni, qawwi u ħaj mingħajr tlellix. Minn dak li għedlu intebaħ kemm kont moti għal qari tal-kotba ta' dawk li jbassru mill-kwiekeb u bimħabba ta' missier fetaħ li għajnejja u qalli li kotba bħal dawk ma kellix xirridhom biex ma noqgħodx inxerret għal xejn fuq fruwat il-ħsieb u x-xogħol meħtieġa għalli u siewi. Qalli li wkoll kien tgħallem dik is-sena. Hekk li f'żożitu ried iħaddimha biex ikollu biex jgħix, għax la darba seħħlu jifhem lil Ipokrate, kien iseħħlu jifhem dawk il-kotba wkoll. Iżda mbagħad warrabhom u ta' ruħu għall-mediċina. Mhux għal ħaġa oħra ħlief għax ra kemm kienu tassew qarrieqa u ma rridx li raġel sewwa bħalu jaqla ħobżu billi jqarraq bl-oħrajn. U żied jgħidli, inti għandek xi jżommok wieqaf fost il-bnedmin, għandek ir-retorika u qiegħed tixħet għaqlek fuq dan il-qerq għax trid int mhux għax tinħtieġu biex taqla x'tiekol. U għalhekk imissek iżjed toqgħod għalli qiegħed ngħidlek fuq u jien li ħabrikt ħafna biex nitalmu mill-qiegħ u nagħmlu l-mezz waħdini tal-għajxien tiegħi. Imbagħad staqsejtu x'inhi fil-fema tiegħu ir-raġuni li jseħħ ħafna mid-tbassir li jsir permezz ta' dak l-istudju. Weġibni kif seta' u qalli li jaħbad hekk skont iċ-ċirkustanzi mxerda l-hawn u lin fil-ħolqien. Qalli li jista' jiġri li bniedem u jaqra l-paġni ta' wieħed poeta jiltaqa' ma' vers li jkun jaqbel b'mod tal-għaġeb ma' dak li jkun għaddej minnu hu. Ħaġa li l-poeta qatt ma jkun qala jew waqgħet fi ħsiebu. U s-sokta jgħidli li għalhekk mhux ta' min jistaġeb jekk ir-ruħ tal-bniedem bla ma tintebaħ x'inhu jiġri ġewwa fiha tħoss bħal qawwa ogħla minnha
Iġġala tgħid dak li jkun jaqbel sewwa sew maċ-ċirkustanzi u l-emil ta' min imur jistaqsija xi ħaġa. U dan mhux għax tkun triti, iżda għax jaħbad hekk. Int ridt li dak ix-xwejjaħ jagħtini dawn it-twissijiet. Jew tajthom li int minn fommu u hekk fassalt li f'moħħi l-pjan tal-mistoqsijiet li kont qatt irrid nagħmel lili nnifsi. Iżda matul dak iż-żmien law u lanqas leżes ħabib tiegħi Nebridju, żagħżugħ mill-aħjar u tar-ruħ, ma seħħilhom idaħħlu li frasi biex inwarrab dawk il-kodba minn idejja. Minkejja li ħabibi kien isibhom tad-daħq u jwaqqagħhom kollha għaċ-ċajt. L-awturi tagħhom kellhom seta' aqwa fuqi u kont għadni ma sibt ebda xhieda ċara kif xtaqta jien li bla tlaqliq xejn seta' turini li tbassir imfittex minant l-astroloġi kien jinsertalhom mhux bil-ħila u s-sena tagħhom, imma xikunu xortihom tajba u jaħbtilhom hekk.